L-ewwel jum it-salsett tal-Malti ġie organizzat is-Sibt filgħaxija fil-biċċerija pubblika fil-Marsa. Il-qofol intlaħaq meta rappreżentanti ta' The Malta Records ħabbru li ġie stabbilit rekord tal-itwal salsett tal-Malti, 77 metru u 45 ċentimetru. Il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo wara sodisfazzjon li tant entitajiet issieħbu flimkien biex jivvalorizzaw prodott tradizzjonali lokali bħalma hu s-salsett tal-Malti. Kompla jgħid li l-Malta Sausage Fest fakkar ukoll fl-irwol essenzjali tal-ikel fis-soċjetà u offra spazju lil pubbliku biex jaraf u japprezza l-ħidma tar-raħħal u tal-biċċiera illi matul is-sena joffrulu diversi prodotti ta' kwalità għolja. Id-Direttur Ġenerali tal-Biċċerija Pubblika Stefan Kakija qal li l-avveniment ikompli jibni fuq il-ħidma tal-biċċerija biex tiskopri u tagħti ħajja lil prodotti tradizzjonali Maltin ibbażati fuq il-laħam u fl-istess ħin tippromuovi il-versatilità ta' dawn il-prodotti f'riċetti innovattivi u oriġinali. Fil-westa ta' kif tidħol fil-biċċerija, entitajiet pubbliċi u privati ippreżentaw lil pubbliku ikel ibbażat fuq it-salsett Malti, minn ftira għal pastizzi u wraps, ravjul u saħansitra donuts. Barra minn hekk uffiċjali miċ-Ċentru Nazzjonali tal-Vitikultura u l-Enoloġija għaqdu imbejjed minn varjetajiet ta' dwili Maltin mal-prodotti li ġew servuti. Anke l-logħob ippreżentat għat-tfal kellu bħala enfasi it-salsett tal-Malti. F'dan l-ambjent ta' festa tal-familja kollha ħadu sehem diversi gruppi ta' mużiċisti Maltin.